Il-ftehim li l-Gvern Malti għandu mal-Vatikanu li permezz tiegħu il-liġi ta' żwieġ f'pajjiżna hija suġġetta tal-liġi tal-Knisja se jkun fuq net tal-aġenda. Millat biex ngħidu hekk ta' ħidma, ħankun qed nitkellmu mas-Santa Sede fost oħrajn dwar il-fatt li aħna urejna x-xewqa tagħna li l-liġi tal-żwieġ ta' pajjiżna ma tibqax suġġetta l-liġi tal-Knisja. Sallum il-ġurnata għandna trattat li permezz tiegħu il-qorti tal-Knisja tiġi fuq il-qorti tal-Gvern tal-Istat. Dak li għandu x'jaqsam ma' żwieġ u għedtu l-Arċisqof għetlu bl-bda disrispett ma naħsibx li dan għandu jkun. U għakompla li mistennija jiddiskutu wkoll is-civil unions bejn koppji tal-istess sess. M'għandna l-ebda diffikultà biex nitkellmu dwar pereżempju l-fatt li ħandaħlu s-civil unions għal koppji tal-istess sess. Nifhmu li l-Knisja ma taqbilx magħha dan kollu, nifhmu wkoll li għandna mandat popolari biex nagħmluha. Waqt il-programm bla aġenda mmexxi minn Norman Hamilton fuq One, il-Prim Ministru Joseph Muscat fost temi oħrajn qal li ħassu sorpriż li se jkun wieħed mill-ewwel mexxejja li se jkollu laqgħa formali mal-Papa l-ġdid fi stadju tant kmieni mill-ħatra ta' Papa Franġisku. Kien pjuttost sorpriża ngħid il-verità. Għax meta ġie n-nunzju jitkellem jien n-nunzju l-ġdid u rejtu x-xewqa għalli bil-qalb kollha għalli naħsbu li tkun lejn tard din is-sena id-djarju tal-Papa huwa impenjattiv ħafna u fil-fatt. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar l-ammirazzjoni tiegħu lejn il-Papa Franġisku. Ħerqan li nintaqa' miegħu bniedem li jiġbdek mal-ewwel. Muscat żied jgħid li dakinhar tal-inawgurazzjoni tal-Papa Franġisku baqa' impressjonat kif bi kliemu il-Papa żamm lil kull min kien preżenti fosthom mexxejja ta' gvernijiet minn madwar id-dinja kontinwament attenti. Huwa għalaq din il-parti tal-intervista billi saħaq li għalkemm iż-żjara tiegħu fil-Vatikan hija waħda ta' ħidma għalih għandha tifsira personali u filosofika kbira.